Id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech qal li l-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia għandha tingħalaq malajr kemm jista' jkun. Claudio Grech saħaq dan waqt il-konferenza annwali tal-Why Future Realized li ddiskutiet anke passi importanti li għandu jieħu l-pajjiż biex jibqa' jattira l-investiment lejn Malta. I strongly appeal to not just to my colleagues in the opposition party but also to the members of the government that we need to, first of all, bring rapid closure to the terrible assassination of the journalist Daphne Caruana Galizia. Let's bring that to closure. Dak li qal Claudio Grech ġie rrappurtat bi prominenza mill-istazzjon nazzjonalista fuq Net News. Fil-fatt Net News irrapporta li Claudio Grech saħaq ukoll fuq l-importanza li tkun finalizzata kemm jista' jkun malajr l-inkjesta pubblika tal-qtil ta' Caruana Galizia. Dak li qal Grech huwa inkonsistenti ma' dak li qalu membri ewlenin fil-fazzjoni ta' Simon Busuttil li issa għandhom ir-riedni tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech bħala kap. Fil-fatt fi żmien li anke kien għadu kandidat għal kap nazzjonalista, Grech kien qed jgħid li hu jrid l-inkjesta ppubblikata tibqa' tinstema' sakemm hemm bżonn. Għal dan Bernard Grech sab l-appoġġ ta' esponenti ewlenin fl-establishment nazzjonalista fosthom Jason Azzopardi li kien minn ta' quddiem li ħeġġu biex joħroġ għal kap tal-Partit Nazzjonalista flok Adrian Delia. Fuq l-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, il-Prim Ministru kien stqarr li fost it-termini maqbula mal-familja Caruana Galizia l-inkjesta kellha tingħalaq f'9 xhur. Dr. Abela kien spjega kif l-imħalfin talbuh biex din tiġi estiża sa' Deċembru u dan huwa qabel miegħu. Madankollu kien għamilha ċara li din ser tkun l-unika estensjoni hekk kif il-Gvern tar-riżorsi kollha tiegħu biex isir din l-inkjesta. Jien nappella f'kull inkjesta, f'kull proċess ġudizzjarju għall-ispeditezza. M'għandekx għax tkaxkar inti biex issir il-ġustizzja, iktar ma ttawwal, iktar issir il-ħsara.